Il-gvern nida sit elettroniku ġdid bl ta' Adopt a Pet li se jagħmel aktar faċli l-proċess ta' addozzjoni tal-annimali mis-santwarji f'Malta għawdex. Dan is-sit se jiffaċilita l-proċess kemm kamal min jaddotta kif ukoll s santwarji f'pajjiżna li jospita diversi annimali. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari Assajd l Kultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Bugia Said, fil-preżenza tal-Kummissarju għall-Ħarsin tal-Annimali Elisin Bezzina. Edob ta' pezz lok li l-kull min interessat li jaddotta' annimal, biex jgħamel il-riċerka u jibda' l-proċess f'din il-pjattaforma ċentrali. Dan il-sit se jese jesebixi l-informazzjoni relatati mal l-animali kolla li bħalissa edin fis santwarji fostom ritratti, l-età, l-isem u tip ta' annimal is segretarju parlamentari Elisha Bugia Said spiegat kif permezz diversi proġetti infrastrutturali u edukativi il-gvern et komplinko inkoraġiċi iktar familji biex jamlu dan il-passa biħ fejn dawk interessanti biex jaddottaw ikunu jistaw jamlu dan bi proċess simplifikat. Sadan it-tant il-kommissarju għal-ħarsin tal-annemali spiegat li din il website imaħsubba biex tibda u tamel aktar faċli l-ewel stadju tal-proċess tal-addozzjoni. se jkunu santuari li bqaw jihduħsib li l-annimali adottati ikunu adattati għal familji. Persuna li t tadotta ta' addotta annimal tista'żur sid digitali u segwi l-proċess sempliċi biex minemmu kol għabli s-sib imħabba ġdida fħajjeta.